Diskors ta' viżjoni li jixpruna l-valuri Ewropej waqt li ħares l-interessi nazzjonali. Dan l-intervent tal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament li tlieta fil-għaxija laqa l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u dak tal-Parlament Ewropew Martin Schulz. Dan f'okkażjoni storika li mhux biss timmarka s-suċċess ta' pajjiżna bħala membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea iżda li toffri sfond uniku għal Valletta Summit li jibda propju nhar l-Erbgħa. Summit li fi kliem il-Prim Ministru mhuwiex il-punt tal-wasla iżda itluq għal kooperazzjoni serja bejn l-Ewropa u l-Afrika. Il-Valletta Summit ma jaspirax li jkun soluzzjoni ta' kollox, iżda li jkun l-ewwel pass sinifikanti għal dialogu bejn żewġ kontinenti li għandhom bżonn jaħdmu ferm aktar ma' xulxin. Iżda li lim it-tema ewlenija tas-summit li se tkun diskussa fil-jumejn li ġejjin, il-Prim Ministru uża l-indirizz tiegħu biex jelenka l-kisbiet u l-progress ta' Malta fil-kuntest Ewropew. Nixtieq nibda biex nitkellem dwar l-ottimizmu li għandu pajjiżna. Huwa sentiment li ġej minħabba li l-familji u n-negozji qed iduqu l-frott tad-deċiżjonijiet li qegħdin nieħdu. Deċiżjonijiet li qed iwasslu għal fatt li minkejja aħna l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea għandna fost l-aktar ekonomiji li qed jikbru. Joseph Muscat fakkar kif Malta reġistrat tkabbir ekonomiku tal-fuq minn 5% li sarraf l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna u t-tieni l-anqas fl-Unjoni Ewropea. Mhux b'kombinazzjoni iżda grazzi għar-rieda li jittieħdu d-deċiżjonijiet f'waqthom. Fost il-miżuri ewlenin il-Prim Ministru semma childcare b'xejn għal kull min jaħdem u l-garanzija żgħażagħ. Inizjattivi progressivi li twettqu waqt li pajjiżna ħareġ mill-proċedura tad-deficit eċċessiv u naqqas l-income tax għal kulħadd. Fuq kollox, inizjattivi li huma mnebħa mill-viżjoni li Malta titla' fil-quċċata Ewropea bħal għamlet fil-qasam tal-libertajiet ċivili. Huwa għalhekk li l-aspirazzjoni tagħna hija li nkunu l-aqwa fl-Ewropa, tidher kbira u diffiċli. Iżda għandna determinazzjoni li naslu għal din l-aspirazzjoni. Kif aħna determinati li naslu biex bis-saħħa ta' sħubija mas-settur privat li nemmnu bis-sħiħ bil-potenzjal tiegħu, Malta għawdex jkunu ħabs ta' edukazzjoni u ta' saħħa fil-Mediterran. Il-Prim Ministru temm billi esprima l-viżjoni tiegħu għal futur tal-Unjoni Ewropea, futur li fi kliemu jistrih fuq żewġ aspetti kruċjali, it-titjib f'relazzjonijiet ekonomiċi u politiċi mal-kumplament tad-dinja u t-tisħiħ tal-valuri fundamentali Ewropej. Id-dibattitu dwar ir-riforma fl-Unjoni Ewropea li se jkollna fil-Kunsill Ewropew ta' Diċembru fl-isfond tat-talbiet mill-ħbib tagħna tar-Renju Unit jagħtuna opportunità tajba li nitkellmu dwar dan is-suġġett li nemmen li evitajna għal ħafna żmien. Fuq kollox, Muscat saħaq li kwalunkwe riforma għandha tkun imsejsa fuq miżuri prattiċi u deċiżjonijiet ċari li jsaħħu d-diversità waqt li jirrispettaw is-sovranità tal-Istati membri. Bibtijaj President tal-Kunsill, bibtijaj President tal-Parlament Ewropew, nixtieqilkom il-komplament ta' żjara tajba fostna u produttiva. Naċċertakom li f'Malta dejjem se ssibu pajjiż Ewropew li aspira li jkun dawl ta' tama u ottimizmu fil-Mediterran. Nirringrazzjakom.